Gaetano kien iħobb jikteb u jikkanta fuq dak li jara madwaru. Għalhekk il-kanzunetti tiegħu huma mera tal-istorja, drawwiet, ħidmiet, rakkont tal-ħajja soċjali ta' pajjiżna. L-ambjent Malti kemm kien sensittiv għalih dan. Xi ħaġa li llum nara qed tonqos ħafna mill-kanzunetti da. Gaetano Buttigieg ġifri tkellmu issa ġifri fil-ħamsinijiet da. Ara kemm ilu. Tana dal-eżempju illi nistgħu konna kanzunetti tajbin, kanzunetti validi, imma ma ninsewx il-kultura tagħna. Jien naħseb hawnhekk tagħna talima kbira illi għada valida anke sal-lum. Il-ħadd l-24 ta' Frar 1957. Kisba sinifikanti għall-futbol Malti. L-ewwel logħba internazzjonali li qatt lagħab pajjiżna kontra waħda mill-qawwiet tal-futbol ta' dak iż-żmien, l-Awstrija. Darba kienu ġew minn barra u kienu labu l-Empire Stadium, Malta u l-Awstrija, u kienu ġew 3-2. U kulħadd kien ħappjaċir, tas kemm kienu ġew biċin u kellhom ċans li jirfu l-Malti. U Gaetan kien għamel kanzunetta. Il-logħba kien spiċċat fil-5 u fit-8 kienu tikkantawha fuq ir-Radio Fusion.